Irrid insemmi ċirkustanzi diffiċli ħafna u ta' tbatija ta' vjolenza domestika. Fejn xi ħadd persuna tkun qiegħda vittma ta' abbuż, tissawwat fil-ħajja taż-żwieġ tagħha tal-familja. Qatt m'għandna nirraġunaw illi bħalma jkun hemm min dan huwa s-salib tiegħi. Is-salib tiegħi illi naċċetta. Le. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tkun vittma ta' abbuż. Mhuwiex is-salib tiegħek li inti tissawwat u tkun vittma ta' vjolenza domestika. Salib għandek, imma s-salib huwa li tieħu il-passi neċessarji biex toħroġ minn sitwazzjoni ta' abbuż, biex ma tibqax tkun vittma. Hemm u dak li jeħtieġ isir u li jkollok l-għajnuna u l-appoġġ biex tagħmel dan. U li min għandu jieħu passi ma jdumx biex joħodhom biex min qiegħed vittma ta' vjolenza domestika isib l-għajnuna meħtieġa ħalli joħroġ mis-sitwazzjoni ta' abbuż.